Fl-laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri dwar il-kompetittività, il-Ministru Chris Cardona qal li Malta temmen li l-kompetittività tal-Industrija Ewropea teħtieġ titqiegħed fil-qalba ta' kif jittieħdu d-deċiżjonijiet. Dan għaliex is-settur tal-manifattura huwa wieħed mill-muturi primarji li se jikkontribwixxu lejn il-ġenerazzjoni ta' tkabbir sostenibbli u xogħol fl-Ewropa. Chris Cardona tkellem dwar l-ispejjeż tal-produzzjoni tal-Industrija Ewropea u l-ħtieġa ta' bilanċ bejn il-kompetittività, l-enerġija u l-objettivi tal-politika dwar il-klima. Dan għaliex kull ċaqliqa fl-ispejjeż assoċjati mal-politika dwar l-enerġija u l-klima tista' tnaqqas il-kompetittività l-Industrija Ewropea kollha kemm hi. Fi Brussell il-Ministru Chris Cardona attenda d-9 laqgħa ministerjali tal-Unjoni għall-Mediterran dwar il-kooperazzjoni industrijali Euro-Mediterranja. F'interventi li għamel il-Ministru Chris Cardona tkellem dwar l-importanza li n-negozji żgħar u medji jingħataw aktar assistenza operazzjonali u finanzjarja biex jinternazzjonalizzaw in-negozju tagħhom, ikunu aktar kompetittivi u jkunu f'pożizzjoni li jikbru jespandu. Tkellem ukoll dwar il-ħtieġa ta' aktar strumenti finanzjarji għal startups bilan li jitkattar l-ispirtu imprenditorjali. Chris Cardona qal li dan il-għan jistgħu wkoll jintlaħaq billi istituzzjonijiet edukattivi komplu jersqu aktar qrib l-industrija sabiex jindirizzaw id-diskrepanzi fil-ħiliet waqt li jnisslu fit-tfal u żgħażagħ aktar spirtu intraprenditorjali u jippreparawhom bil-ħiliet neċessarji sabiex jibdew in-negozji tagħhom. Matul il-laqgħa kien evalwat l-att dwar in-negozji żgħar għall-Ewropa u l-Karta Euro-Mediterranja għall-intrapriża. Fit-tmiem il-laqgħa ministerjali kienet ukoll approvata dikjarazzjoni illi se tipprovdi l-appoġġ politiku għat tkomplija tal-kooperazzjoni industrijali Euro-Mediterranja fil-qafas tal-Unjoni għall-Mediterran.